Aħwa Maltin u għawċin għal messaċ ieħor il-lejla minn ġewwa River of Love. Grazzi bole qaddis ta' din il-barka, ta' dan il-privileġġ li aħna nistgħu nisimgħu il-kelma tal-Alla. Il-kol kemm aħna qegħdin u most probabbli l-biċċa kbira minnkom qegħdin hawnhekk ukoll qed tisimgħu u tissegwu minħabba b'xi mod b'mod divin u mhux b'kombinazzjoni li Alla sejjaħlek biex inti tkun parti mill-poplu tiegħu u jekk għadek m'intix parti mill-poplu tiegħu, sinjal li l-mulej qed isejjaħlek biex tkun parti mill-familja tiegħu fi Kristu. Ejja nitolbu aħwa, ejja nitolbu. Kulħadd jitlob miegħi. Moħħu kemm, konċentra fuq dak li ħadd tgħid. Mulej qadis. Għatini kelma, għatini qalb għall-kelma tiegħek. Biex il-kelma tiegħek ma tidħolx minn widna u toħroġ mill-oħra, imma tiġġermina, tigiber u ssir ħajja u revelatorja fil-ħajja tiegħi. Qabba missir nemmen li inti dak kollu li għandi bżonn tiġà provdejtuli. U għalhekk bil-fidi nirċievi u nilqa' dak li inti għandek għalija lejla. Kellimni Spiritu Santu. Niddikjara li jien għandi dak kollu li l-Bibja tajt li għandi. Jien kapaċi għal dak kollu li l-Bibja tajt li jien kapaċi u jien dak kollu li l-Bibja tajt li jien. Għal-glorja tiegħek missier fis-sem Ġesu. Morru fi ktib ta' Iżajja kapitlu 7. Iżajja 7. Għaw xaħat minnkom rajtu l-messaġġ tiegħi li jiena ppritkajt b'Taljan Malti nhar il-ħadd filgħodu ġewwa Italja. Għaw xaħat raħ il-messaġġ tiegħi Taljan Malti? Amen. Grazzi mulej meta ppritkajt ġewwa l-Knisja ta' PDG, Parola della Grazia Paterno. Il-pastor u l-poplu vera very precious, prezzjużi u laqgħuna. Il-mulej opera. Grazzi mulej, kien hemm bosta nies li l-mulej misshom, Ispiritu Santu misshom. U kien hemm ukoll min fieq. U anke nħeles. Fil-ktib ta' Iżajja kapitlu 7, vers 9, it-tieni biċċa tal-Iskrittura, hemm storja wara di pratikament Alla jinkoraġġi l-qaddej tiegħu fuq dak li ġej fil-futur, fuq dak li ġej qudiemu. Isimgħuni sew dak li ħanidilkom. Għożżu ipproteġġu il-fidi tagħkom. ħanidilkom xtajt din l-Iskrittura it-tieni biċċa tal-Iskrittura. Għax huwa l-statement li nixtieq nibda bih. Jekk ma temnux, ma tibqgħux sħaħ. Jekk ma temnux, jew jekk ma temminx, ma tibqax sħiħ. Ara xi tajt bl-Ingliż. If you will not believe, surely you shall not be established. Jon kella, jekk inti ma tibqax fil-fidi, inti ma tibqax stabilit. Ma tibqax b'saħħtek, tiddajjef u tiġġarraf. Morru fi ktib tal-Lut kapitlu 6. Lut 11, skużawni, Hebrews 11. Ħanaraw vers li bosta minna nafuħ u jekk ma tafekx, tafux għandek kun tafu għam fuq blammen. Lut, kapitlu 11, vers 6. Immemorizzaw. Mingħajr il-fidi ma jistax ikun li wieħed joġob lil Alla. Għax kull min jersaq lejn Alla jeħtieġlu jemmen li Alla u il-kelma jeżisti hawnhekk żbaljata qiegħda, il-kelma u that he is, not that he exists. God does not exist. You and I exist. God is. Mela. Alla irid jersaq, meta min jersaq lejn Alla, jeħtieġ li jemmen li Alla u
u jagħti l-ħlas xieraq lil dawk li jfittxuh. U jagħti l-ħlas xieraq lil dawk li jfittxuh. Morru fi ktib ta' Ġagbu, u wis probabli ħanerġgħu lura f'ktib tal-Lut 11, Ġagbu wieħed. Meta inti tħossok iċċalenġjat, jew nkella tħossok sfidat u anke offendut. Jekk hija l-kelma li qed tisfidak jew toffendik, it's a good thing. Hija xi ħaġa tajba. Jekk il-Bibja hija l-kelma li toffendik, hija xi ħaġa tajba. Tfisser Alla jaħdem fik. Ifisser Alla għad baqalu ovvjament xi biddel fik u dak f'kulħadd mhux fik biss. Imma ilqa' l-kelma tal-Alla u ħalliha tisfidak u tbidlek u tiftaħlek għajnejk. F'ħafna drabi aħna nista' jkun nidħlu f'pattern ta' drawwa u ma nirrealizzawx li mhux qegħdin ta' fejn naħsbu li qegħdin. Mela, Ġagbu wieħed vers 5. Jekk xi ħadd minkom jonqsu l-erf, għandu jitlob lil Alla li jagħti lil kulħadd bit miftuħa ġeneruża. U bla ma jċanfar lil ħadd u jagħtihulu. Mela ħajjitlob bil-fidi. Ħajjitlob bil-fidi. Bla ma jitħasseb xejn, ma jiddubita xejn. Mhux ma jiddubitax, jiddubita ftit. Ma jiddubita xejn. Għax min jitħasseb jiddubita ikun jixbaħ il-mewġ tal-baħar imqanqal u mqalleb fi birrieħ. Bniedem li jiddubita, bniedem li jitħasseb fuq dak li jemmen, dan il-bniedem m'għandux jistenna li se jaqla xi ħaġa mingħand il-mulej. Għax huwa bniedem mifxul fih innifsu. U mhuwiex żgur mit-triq, mhuwiex żgur mit-triq li jażel. Aħna knisja li ma nonqsux mit-tagħlim fuq il-fidi. U l-knisja, jekk hawn xi knisja li tonqos mit-tagħlim tal-fidi, you're in the wrong church. Għax immaġina fejn Alla tgħidlek impossibbli toġob il-Alla mingħajr fidi u l-fidi ma tinstema' qal. Jiena u inti il-fidi morru fit-tieni Korintin. Tieni Korintin, dan nista' nikkwotahom komplament imma tajjeb li narawhom. Tieni Korintin kapitlu 5 vers 7. Aħna ngħixu bil-fidi u mhux bil-viżjoni. Issa dik hawnhekk mhux ħadem f'stemma tajba bil-viżjoni. Jiġifieri bl-Ingliż we live by faith and not by sight, jiġifieri aħna ngħixu, kulħadd jgħid ngħixu b'dak li nemmnu, mhux b'dak li naraw, jew b'dak li nħossu, jew biċ-ċirkostanzi. Issa, nifhem li ħafna jaħsbu għax bniedem ikun bniedem ta' fidi, l-affarijiet isiru faċli. Il-Bibja mkien ma twedek li għax inti timxi bil-fidi l-affarijiet ħajsiru faċli. Il-fidi tagħmel biss l-affarijiet possibbli, mhux faċli. Faith does not make things easy. It makes things possible. Mela mingħajr il-fidi ma nistgħux noġbu lil Alla. Ma nistgħux nirċievu minn Alla. Ma l-fidi mhix formula. Bosta knejjes, kristjani, karizmatiċi, mhux ta' barra minn hawn li tkun smajt fuq il-fidi, però l-biċċa kbira hija di li nemmen b'esperjenza issa, anke fuq tiegħi stess u anke fuq dawk li nara madwari, ħafna mhux qed jifhmu xi tfisser tgħix bil-fidi. Morru fil-ktieb ta' Luqa. Kulħadd jgħid bil-fidi jien ngħix. Mingħajr fidi jien ma ngħix. Luqa 18.
vers 8, Luqa 18 vers 8. Xi tfisser li tgħix bil-fidi? Fidi mhux għax inti smajt messaġġ fuq YouTube, tajjeb li tagħmilha dik. Fidi ma jfissirx li għax inti taqra l-Bibja, tajjeb, u żgur ma tistax tkun Kristjan b'saħħtek mingħajr ma taqra l-Bibja regolari. Fidi ma jfissirx għax inti għamilt il-kors fuq il-fidi, li aħna nagħmlu f'dan il-Bible course tagħna, fil-Bible courses, għandna wieħed mill-courses jismu Foundations of Faith. Għandek madwar 12 jew 14 sija talim fuq fidi biss. Għamluh, meta jkun sar, ħajsir għamluh għax vera powerful. Però il-fidi titsir revelazzjoni. Għax mingħajr revelazzjoni kull m'għandek formula. U Kristjani li għandhom formula ta' fidi għaw bosta. Però naħseb li ħafna Kristjani inkluż li jħobbu l-mulej, u nemmen jekk jħobbu l-mulej jagħmlu fi Kristu salvati. Imma Kristu ġa għalinna fl-ewwel Ġwanni 5 vers 4-5 li l-fidi li hu tagħna teleb id-dinja. Però għandna ħafna Kristjani d-dinja teleb lilhom. Inkluż mexxejja id-dinja teleb lilhom. Ma jfissirx li għax inti jkollok tentazzjoni, kulħadd ikollu tentazzjoni, jaqta' qalbu, jiġi diskoraġġut, problemi, mewġ kontra fil-ħajja. Però, once again, ma jfissirx għax inti għandek il-fidi jew timxi bil-fidi jew tifhem il-fidi, il-mewġ ma jiġix. Il-problemi ma jiġux. Ma jfissirx il-mart mhux ħajjiġi jħabbatlek il-bit. Ma jfissirx li x-xitan mhux ħajtantak iktar. Għaw xi ħadd jixtieq li x-xitan ma jtantakx iktar, u l-idej. Mulej qaddis nitolbok il-lejla ħudhom il-ġenna. Fissem Ġesu. Qed ngħidilkom ħadd tmur il-ġenna mhux tajjeb jew. Qatt mhux ħajkolkom iktar tentazzjoni mix-xedan. Bħalma qal Ġesu, sakemm għadkom fuq din id-dinja, ħajkolkom l-isfidi, il-problemi, il-challenges. Imma tħabbix rasek, taqtax qalbek, qawwi qalbek, għax jien għalikom qelib tad-dinja. Biex jekk intom timxu fil-fidi ta' bin il-bniet bin Alla, telbu d-dinja intom wkoll. Amen. Alleluja. Telbu n-natural, telbu l-ġisem, telbu. Smajt il-preaching ta' Ruben, ta' Matthew, kont imbierek ħafna, u nirringrazzja Alla għal din il-familja, għax meta ma nkunx jiena l-Ispirtu tal-Alla xorta jopera, il-kelma tal-Alla xorta tiġi mxandra, u l-poplu tal-Alla li għandu l-ġuħ xorta jiġi mitmuħ. Amen. Grazzi mulej. Jina u inti maħniex imsejħin biex noġbu, jew nikkomodaw, jew nipprovaw niffittjaw f'din id-dinja. Infatti jekk tixtieq tħossok komdu għaw, il-lejla ninkoraġġik titċekkja daqsxejn il-fidi tiegħek. Għax inti m'intix imsejjaħ biex jissossok komdu għaw. Id-dinja għandha tiskomodak. ċertu affarijiet għandhom iniktuk u ċertu affarijiet għandhom iqallawk. Meta xi ħadd mid-dinja jgħidilkom xi ħaġa għax tagħmel xi post u forsi toffendihom, jgħidulhom inti x'qed tippretendi li jiena bħala Kristjan joġobni dak li qed tagħmel int. Taħseb li qed tagħmel inti Kristu joġbu. Għaliex ma tipprovax tikkonvinċi l-Ġesu forsi jiġi ċabċablek u jagħmel il-marċ magħkom ukoll. Taħseb li inti bħala Kristjan tipprendi li jiena dawn l-affarijiet joġbuni. Huwa normali għal Kristjan vera li dak li jdar l-Alla jdar lilek. Imma tippretendix id-dinja ħatifmek. Għalhekk inti ma tistax ikollok lejaltà lej partit u lejaltà lej Kristu. Ma teżistix. Għamel dbirek meta tiġi l-elezzjoni. Sewwa tarmix il-vot għax inkella tpaxxi lil min iktar il-ħażin, iktar tpaxxi il-ħażin. Imma jiena u inti il-fidi hija ħajja kulħadd jgħid il-fidi hija ħajti. Jiena ngħix bil-fidi. Il-fidi ma nippretakajx meta niġi l-fellowship.
Il-fidi ma nibdiex nopera fiha meta nibda nitlob jew naqra l-Bibja, jien kontinwament nopera bil-fidi. Ma anzi tiekol bil-fidi, nimxi bil-fidi, nitkellem bil-fidi. Immaġinaw il-Ġesu. Xi darba fil-Bibja, xi darba Ġesu tkellem bil-biża'. Iva jew le. Xi darba Ġesu tkellem bid-dubju. Inti taf x'inti msejja biex tkun? Tiemi tal-Ġesu da qalbi tiegħek. ħafna minn nies li huma Kristjani ikunu well-meaning, ħanejdu hekk għax nifhem forsi ikunu għadhom jikbru u ma tiqafx tikber lanqas. Imma li inti miexi mara Ġesu u ħafna drabi ninnotaw li klimna ma jirriflettix Ġesu, ma jitkellmux bħalma jitkellem Ġesu. Ma naħsbux kif jaħseb Ġesu. Ma neġixxux jew ma nirreaktjawx ħanejdu hekk kif jirreaktja Ġesu. Sewwa, għal dawk il-Kristjani li joħossuhom skomdi meta jkun hemm xi ħaġa li tirrabjak. Isma' hija, anke Alla jirrabja da. Il-ħażin jirrabjah il-Alla, l-inġustizzja tirrabjah il-Alla, it-tixrid tad-demm innoċenti jirrabjah il-Alla. Jekk inti ma tirrabjax għandek dik il-biċċa tal-Alla dak ma qbad tiżgu. Sewwa, imma il-fidi x'inhi? Issa, fl-esperjenza tiegħi u naħseb ħafna minnkom ħatifhmuha, ħafna mill-nies li jgħidu jiena nemmen, f'qiegħ qalbhom qed jgħidu jien nittama. Mhux jiena nemmen, ismawni. Jekk moħħkom hawn. Għax kulħadd kemm aħna qed niffaċċjaw xi challenge, sfida fil-fidi tiegħek. Jekk hux fuq il-ġisem tiegħek, ġismek. Jekk fuq xi relazzjoni tiegħek, jekk mhux fuq ix-xogħol tiegħek, jekk mhux ma' uliedek, jekk mhux ma' dak il-persuna li tħares lejh fuq il-qudiem il-mera kuljum. Xi battalja x'imkien għandek. Però Ġesu għedna li l-fidi telba. Xi tfisser li din il-fidi li Kristu tani neleb dan l-isfida. Mela number one. Jekk jiena qed inħares qed nimxi bil-fidi u qed inħares lej din iċ-ċirkustanza li xi darba fil-futur ħadd inbidel. M'intix timxi bil-fidi. Għax il-fidi ma tħares lej il-futur. Il-fidi tħares lej il-passat. Xi tfisser? Għax il-fidi dejjem topera minn dak li diġà hu, mhux minn dak li xi darba ħajsir. Aqbadha di. Il-fidi ħanejdilkom kif ħafna Kristjani well-meaning. Issa naf ċertu nies li forsi ma jkunux qabdu b'revelazzjoni ħajjgħidu dak li qed ngħidilkom issa biex ma tgħidux u xorta ħadgħiduh xi wħud minnkom. U ħadħossok ħażin li toqgħod attention date. Issa tajb li toqgħod attention date, issejd ma mejda b'revelazzjoni u ħanejdilkom kif issir revelazzjoni. Minn nafsetu ħanejdilkom kif dik il-fidi issir revelazzjoni, mhux biss pappagallizmu. Għax kulħadd kapaċi jirrepeti frażi għax sama l-pastor jgħidha. Moħħkom. Mela meta jiena nopera bit-tama, inti qed ħares lej il-futur li xi darba ma tafx meta din il-ħaġa ħad inbidel. Ġismek ħajfiq, ir-relazzjoni ħad irranġa, ix-xogħol ħajimprovja. Whatever. Ixini. Qed ħares lej il-futur. Meta topera bil-fidi, qed topera daqs li kieku diġà hekk hu. Ħantikom eżempju. Mela meta jiena mod, inti tixtieq dar. Issa ħan nitkellem għal dawk li qed ifittxu biex jixtru dar, jibnu darhom, qed jagħmlu minn lat punta di vista tagħhom x'għandhom jagħmlu, ovvjament jekk inti għażin fuq il-Petruna, ma tridx taħdem u inti qed tistenna li tibni d-dar. Il-għażin u min ma jaħdimx ma ħaqqu xikol il-kelma tal-la tgħid. Jekk inti ma rridx kemm xa flus minn tan-nanni jew ta' missierek jew ommok, ma nafx. Ma bija li taħdem mhijiex kontra l-fidi, li inti taħdem ma tmux kontra l-fidi, anzi Alla jbirkek, għax qed tagħmel xi ħaġa tmitt idejk fuq xi ħaġa. Imma jien normalment inti tixtieq dar u inti tagħmel il-parti tiegħek u tlabt il-Alla biex jibirkek ħalli jipprovdilek għal din id-dar. Once li inti topera bil-fidi, tlabt, poġġejta qudiem il-mulej fit-talb u l-Bibja tgħidlek titallem u tittemmen li diġà rċevejta. Mhux tirċevejha.
Allura int bil-fidi issa id-dinja tipprovax tagħmel id-dinja ta' madwarek tifhem dak li ħanejt jien. Id-dinja tgħidlek u da bluha. Alla jgħidlek bluha jekk ma timxix bil-fidi. U l-fidi tgħid dik id-dar hija mħallsa. Dik id-dar hija tiegħi. Issa, make sure li d-dar li qed temmenna għandna li mhux ħaġa ieħor għax inkella tiġi you are coveting somebody else's house. U mhux qed ngħidlek biex tikklejmja xi mara u tgħid tara, she's mine. Okay? Jekk il-mara dik il-mara li inti qed tikklejmja m'għandix wiċċek, ma tiffansjakx, ma tistax tikklejmja tara xi waħda toqgħod tikklejmja. Dak jiġi witchcraft. Sewwa, imma jekk hemm marda, ismgħuni moħħkom għax hawnhekk ħafna minna kollha kemm minna għandna challenge. Kulħadd, kull Kristjan għandu challenge ta' mart. Illum il-ġurnata jiena hawnhekk qabel ma ġejt hawn illum. Kilt xi ħaġa u ftakart li għandi stonku. U insejt li Alla ikkrea dal-ġisem li bħalma joħorġu, bħalma jidħlu ċertu affarijiet, jistgħu jerġgħu joħorġu. U rajt in-natura toopera tajjeb. U kelli uġieħ ta' ras, uġieħ ta' zaqfżaqi, uġieħ ta' ras s-sonku, u kull toqba fl-autonomija ta' ġismi bdiet tirrispondi. Imma ħanejlek kif ħanejlkom kif ħadtuha, ħanejlkom kif ħadta. Jien tlabt biex infiq. Jekk titfiq dak li hemm ħażin joħroġ. Jekk ikollok food poisoning, jew forsi xi ħaġa ma qablitx miegħha, u inti tirremettija tgħid imnallax ma kienx qed taqbel ma' ġismi, lajta. Allura mort fis-sodda, mort fit-tronx jerba' badet 5 darbiet. Fit-tron tħossok viċin ħafna lejn Alla. So, I got delivered. I had a deliverance service before I came here. Jien tlabt, ikmandajt biex l-ġeħi jaqaf u biex kemm dak kollu hemm ħażin joħroġ, minn ximkien irid joħroġ. Sewwa. U nirringrazzja Alla ħareġ u qabel ma ġejt hawnhekk ħassejt intajjel. Jiġifieri fil-ħin ta' madwar satej, 3 kollox għadda nirringrazzja Alla. Sewwa, it-talba ħanilkom kif għamilta. L-ewwel tlabt il-mulej għal-fejqan. Il-komplement tal-ħin dejt nirringrazzja grazzi mulej tal-fejqan. Grazzi li jien infejja. Grazzi li l-fejqan qed jaħdem fija. Ħafna Kristjani, grazzi li mulej xi darba ħadd fejjani. Xi darba ħanfiq. Le, dik mhux fidi. Dik qed tara xi ħaġa dik qed tama. Il-fidi hija konvinzjoni. Ġagbu tgħidlek trid tkun żgur. Allura mbagħad jekk inti ma tkun żgur ma tirċevix. U għandek ruxmata Kristjani tal-fidi frustrati. Qatt ma nirċivi xejn, kont ta' nimxi bil-fidi. Kont. Mela l-fidi xi ħaġa tagħmilha xi darba jew xi ġimgħa. Il-ġust jgħix bil-fidi. U tibqa' il-fidi hija konsistenti. Il-fidi hija konsistenti fis-saħħa u fil-mart. Il-fidi hija konsistenti meta għandek il-but mimli flus u l-but vojt. Il-fidi hija konsistenti meta l-affarijiet sejrin kif xtaqthom u jew nkella sejrin il-kontrarju ta' dak kollu li tlabt. Għax int m'intix tħares lejn ċirkostanzi qed tħares dak li wiedek Alla. Dik hija l-fidi. Allura il-Bibja tgħidlek il-bniedem li ma jemminx b'ċertezza
الكلمة فيدي جيليت لكم مني ما نديلكم تفسر لي انت تكون شارت. تعرف تفسر فيدي؟ فيدي has nothing to do with feeling. اللوم الفيلينج تيان كين مدردر ونرمتي بلاس دي اكسترا. الفيلينج هكين. اما الفيدي ينا بدي امنت كونفنت alla semani وسكنت الودات يو ينا فيا وبديت نرنجاسا الله من كلاسيات ان نرنجاسا الله اللي ين فيا ومن كلاسيات ديليفرنس سيرفيس ما منش كلاسيات اما ذوك الكلاسيات كان بورشنز تا مانيفستاسيونيات. مدارة واش تفهموا سوي المساج. امين. هللويا. المساج تاع اليوم هي الريفلاتسيوني والمانيفستاسيوني تاع الفيدي. امين. كل حتيت الفيدي كل حتيت تفسر لتكون كونفنت لتكون شيرت تكون زجور لكل كونفنسيوني صادة. خليني اديكم قهوة محكمة. متى الشهات متى بوستا كريستياني يدي لهم انت تمن يدي لك كرا نسبيرا انت accettajt il-Ġesu s-situ s-Salvatur tijak iva salvat nispera. ħana ġan jgħidlek inti accettajtu li sidek il-Ġesu bħala s-situ s-Salvatur tijak iva in salvat nispera. inti il-Ġesu għamiltu s-sit tijak u s-Salvatur tijak u għembint li Alla għajmu minn l-inwitu ma tilet jum reġar xoċta in dan temnu iva nispera. لا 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 البنيدم اللي عنده ديك الكونفنسيون يقول لك ايفا ين سالفات. لك مش عشان arroganti عشان البيبي يكتيت عشان كل من عنده لبن عنده الحياة دايم مش شي ضربة hopefully يقوله عنده once اللي جسو تجي في حياتك جاب ميو السالفاتسيوني. ين عند الجسو ما نعرفش كان من السالفات لا ين عند الجسو وجسو والسالفاتسيوني تياي ين سالفات محبة جسو. ما باس هذا كم ين زباليات عليك عند بزن الجسو بيجين سالفة عليك سالفات بمحبة الجسو محبة جسو مش محبة فيا. كيكم محبة فيا نتلفها كل يوم يوم كل 5 minuti. إما سالفات من حب بالجراتسيا من حبة جسو هي دون مش أوبرا يوم مش شي privilege هنا عشان نجي حاجة والله تاني بريميو. أمين. حاسس يكون هنيد لكم مرة كيف هتفهموها. نويل أنت راجل منتش شير برادر منتش خاتيني أو تفلز منيت لي تنيشو برادرين ده شيء. تتنسى المرة عليك فرصي تينك كده. نات الله نوّل راجل مزجورو مش مرة انت راجل نوّل ايفا يولا زجور مش تحسب يا فرصي نقع كونفوس من تش تدنتيفيكا بحالا شي تفايلة صبيحة بشارك طويل. شارت لي انت راجل ديك يا الفيدي شارت لين راجل ينا راجل ماسكيلي راجل ستريتسمو يقولون كل شيء بندياتورا شبكين شرطة تبقى راجل وكونفنت فوقها قد ما خسبت لينا مرة ولا أصلي كنت خسيتني مرة تخرس لي المرة
u l-bioloġija kollha ta' ġismi tibqa' ta' raġel. Konvint. Mhux hekk nemmen jekk inti xi ngħidlek inti mara u inti mara. Nispera. Inta dak Immaġina se jara żwieġ ħan iżżewweġ il-marti, jgħidil inti mara jgħidli nispera ta' nispera. Naħseb aħjar niċċekkjaw il-prodott l-ewwel qabel ma. Mela għal dawk li ħad iżżewġu, ovvjament m'hemm bżonn tiftħu l-kaxxa kollha, right? Imma iċċekkjaw naqra l-prodott, right? Illum il-ġurnata tidu toqgħodu attenti. Imma msommen Almenu għaraħ mill-sitru plastik. Ismawni. Mela jiena raġel, konvint li jiena raġel maskili, kull ċella l ġismi mux nispera li jiena raġel, jien raġel. Mejl, maskili. Mina ma ngħidlekx jiena nemmen li jien raġel, jien ekku. Jien raġel. Sewwa. Meta bniedem vera għandu l-fidi dak li toġob il-Alla, huwa konvint. Ekku! Jaqblux miegħi, jew kontra tiegħi. Jekk ħafna jemnu fija, jew ħafna ma jemnux fija. Jekk jissapportjawnix, jew jissapportjawni. Jien raġel. Jien naf min jien. Naf għal xiex imsejjaħ u naf is-sejħa tiegħi. Simple as that. That's it. Naf min jien. Il-mami, it-sija, il-kuġina, il-pastors ta' Malta, wow, ma jistawx jikkonvunċjuni oltre. Għalhekk ħafna Kristjanijiet ħawdu ma jafux il-ministeru tagħhom xi sejħa tiegħek. Għax dak għalek u dak għalek. Inti taf x'int? Għax dak għalli lina profeta u dak imbagħad għalli lina evangelist. Li inti taf x'int? Mela l-identità tiegħek il-bniedem, l-identità tiegħek tiegħek Alla. Alla għamilni raġel, Alla għamilni ministru, Alla għamilni ibnu fi Kristu Kristjan, Alla għamilni dak li jien fi Kristu bil-grazzja tiegħu. That's it. U m'hemm bżonn ħadd minnkom tgħidli fi Jehova. Naf min jien that's it l-identità tiegħi stabbilita. Tifhem? Hawn nies pastors jgħiduli għax inti evangelist, pastor. U għax inti apostlu. Il-mammi kienet tgħidlina kont apostlu minn minn tkun żgħir. Tifhem? U int profeta. Sewa, inti m'intix tinduna li kulħadd irid ipoġġik f'xi tip ta' kategorija. Inti tajjeb, inti ħażin, inti ddaħħaqni, inti ddejjaqni, inti tġib li ħafna ferħ, inti tqabbad li depression. Tifhem? Meta rajtek kont ser naqbes tajt ħajt il-Ġesu. Meta rajtek kont qed naħseb fuq Ġesu mort naqbes. Tinduna li kulħadd għandu xi ħaġa x'jaħseb fuqek. Int min int? Int min int? U once li tiskopri min int, issa ovvjament mill-lat bioloġiku supposti ġa skoprejtu, right? Imma mill-lat spirituali Alla jtik l-identità tiegħek. U inti suppost konvint. That's it, m'għandi bżonn approvazzjoni ta' ħadd. ħadd ma jista' jneħħili dak li jien u ħadd ma jżid li ma dak li jien. Full stop. As simple as that. Għalhekk il-fidi li toġob il-Alla hija li jien meta tlabt jien kont konvint. Imma ħassejt xi ħaġa. U dix kemm ħassejt illum wara nofsinhar? Min fuq, min isfel, mill-ġenb, min kull naħa. Amen. Alleluja. Tħallax it-tama mal-fidi. Amen, il-fidi tgħid jien infejja. Issa naf li hawn min jista' jgħidha bħal pappagall imma qbad ir-revelazzjoni tagħha. Alla qala u hekk hu. U hawn min jgħidha ħajjejt it-tama xorta waħda u nispera li nfejja. Meta tlabt għalik, meta inti ġejt quddiem biex xi ħadd jitlob għalik u jmittideħ fuq biex jitolbu għalik għal-fejqan. Inti irċevejt fejqan. Bel nispera. Ma nafx meta nħoss xejn, m'intix qed timxi bil-fidi qalbi. Qed timxi bil-feeling. Għax inti qed tħalli il-feeling, l-emozzjoni, il-ħass jiddetermina jekk inti rċevejt jew le.
il-kelma jiddetermina irċevejx jew le. Amen. Kemm hawn nies li narajt li bil-grazzja tal-Alla fiequ, ħafna drabi meta nitlob għalihom jien ma nħoss assolutament xejn. Inħossni mhux frisk daqs ħassa imma ninxeb daqs ħaxixa. U huma bli jgħiduli l-allu pastor, x'qawwa ħassejtu jiena nibda ngħid. Vera, ma ħassejt xejn. Imma naġixxi bil-fidi. U dik hija fidi li toġob il-Alla. Għaliex hemm bżonn ikolli feeling biex inkun naf li nirċevejt. Nistenna feeling. Amen. Kulħadd jgħid il-fidi hija żgura. Il-fidi tħares lejn il-weda tal-Alla biss. Amen. Il-fidi hija dak li tikkonnettja is-sopranatural man-natural. Issa jiena u inti msejħin biex inkunu poplu sopranaturali. Jiena u inti msejħin biex inkunu poplu sopranaturali. Sopranaturali ġifieri, id-dinja hija natural u aħna noperaw fuqha. Sopra in-natural, fuq in-natural. Mela bil-fidi biss tista' topera fuq in-natural. Ma tistax topera fuq in-natural bil-feeling, jew x'qed jgħidu, jew x'qed jidher, jew x'qed tħoss. X'imbagħad għadek qed topera hemmhekk fin-natural. Amen. Il-fidi jirnexxila tara dak li l-għajnejn naturali ma jarawx. Meta aħna dħalna f'din l-imbirka binja. Kif tista' temmen? Kif tista' tara fin-natural dak kollu li aħna fin-natural kellna bżonn? Bil-fidi biss tista' tarah. Għadda żmien, għadda xhur u manifestat dik il-fidi. Imma għandi ħanilkom il-fidi hija bħal dik iż-żerja li raġel jiżra fil-ġuf ta' mara lesta biex titqal. Iż-żerrija tefaħħa. L-għada għadha tidher l-istess. Ġimgħa wara għadha tidher l-istess. Għadha tħossa l-istess, imma iż-żerrija qed taħdem. Provajna ta' ma rajt xejn, ma ħassejt xejn differenti. Imma għandek baby kber fik. Meta titlob inti moħħkom hawn, tiġi bl-Ingliż tinsema aħjar, għax bil-Malti ma naħsibx ma ddurx sabiħ. Bil-Malti tgħid tiġi mtaqqal. Imma mhux imtaqqal ġifieri għax jiġifieri heavy. Tiġi pregnant. Tiġi impregnat. Wa intom taf li bħal sa'at intaqqalkom kollha? I'm making you all pregnant. Yes. Qed tirċievi l-kelma fil-ispirtu tiegħek. U għada tgħid li għada ma ħassejt xejn. Ma ż-żerrija daħlet. Iż-żerrija qed taħdem. U kif bexxixa? Grazzi mulej għaddis il-kelma tal-fejqan, il-kelma tal-fidi, il-kelma tal-alwedi tiegħek qed jaħdmu fija. Grazzi mulej li jien ħanieħu dik il-promotion fuq ix-xogħol. Grazzi li inti għandek dak ix-xogħol lest għalija. Grazzi mulej Ġesu li ż-żwieġ tiegħi qed jissaħħaħ, qed jikber jimmatura. Grazzi mulej għaddis li din il-marda mhix iktar tiegħi, imma l-fejqan huwa tiegħi. Grazzi li l-fejqan tiegħek qed jaħdem ġewwa fija. X'qed tagħmel? Ma tinħoss xejn, ma tħoss xi ħaġa pastor. Ma tinħoss assolutament xejn. Għax il-fidi m'għandi bżonn ħass. Il-fidi m'għandi bżonn ħass. Il-fidi weħida takkwista dak kollu li għandu Alla għalik. U l-mument li inti tfittex il-ħass moħħkom hawn, ma dekx timxi bil-fidi. Il-mument li tfittex il-ħassa jew il-karrotta m'intix iktar timxi bil-fidi. Il-fidi tħares biss Alla weda u ekku. That's it. Għalhekk meta jekk xtrajt karozza u inti forsi kif inhi forsi issa ma taffordjajiex.
poġġi d-deposit, tibda tħallasa, tibda sejħilha mħallsa, tixtri dar, tibda sejħilha mħallsa, tonora lil-Alla fil-flus tiegħek, fil-finanzi tiegħek. Topra fil-prinċipji tal-fidi. Jekk inti għandek xogħol, business li qed tibni, ibda start speaking to those diagrams. Command them. Tell them. Hemm frażi nkopnida, kont għamil preaching fuqha, iddikjara dak li trid ittara. Mhux toqgħod tiddikjara dak li qed tara, trid tiddikjara dak li l-fidi trid qed tgħidlek li suppost qed tara. Għax inti bil-fidi teġa qed tara, imma da fin-natura ma manifestax. Imma jirrekjedi l-fidi biex dak li huwa fir-realm spiritwali u invisibli, il-fidi tweldu visibli. Daħlet sperm li ma tidirx u ħareġ baby li jidher. Dik hija l-fidi li toġob il-lelu. Għalhekk imbagħad il-Bibja tgħidlek jekk ma toperax din il-fidi, ma tistax toġob il-Alla u ma tistax tirċievi. Halleluja! Grazzi Abba Missir. Dak kollu li għandek bżonn int fil-ħajja tiegħek, taf li diġà jeżisti. Ħanilkom maħkom. Immaġina hemm xi ħaġa li Alla qatt ma ħaseb. Hemm xi ħaġa li Alla qatt ma ħaseb li ħriġt int biha l-ewwel darba. Think. Mela kull ħsieb li għadda minn moħħok qabel għadda minn moħħu. Għadda minn ħsibijietu. Mela la għadda minn ħsibijietu tiġa jaf xem lest. U jiena just am catching up. La ħsibta moħħkom hawn. La Holy Spirit help us all. La ħsibta, it has become a potential for a creative, explosive manifestation. If you taught it, it has become a mighty potential for a miracle in your life. Nixtieq inkun manager ta' kumpanija. Nixtieq inkun pilota. Nixtieq inkun klerk. Nixtieq inkun artist, kantant. La xtaqta. Sinjal li Alla ħasibha qablek. Issa, jekk xtaqta affarijiet ħżiena, Alla wkoll ħasibha għaddiet l mira, insomma ma jridix għalik. Ħanejlek xi kultant nies jieħdu dak li ma jridux Alla. Taf li inti aħna nieħdu dak li nemmnu lil Alla għalih. Però xi kultant aħna nieħdu wkoll dak li Alla ma jridx għalina. Kemm hawn minnkom li intkom hemm affarijiet f'ħajjitkom ħadtuhom u Alla ma rridix għalikom. U għaliex u kif irnexxielek toħdu? Because you believed it. And when you believed it, you achieved it. Even if God did not want it. That's how faith is powerful. Għax Ġesu ma qalx dak li mara. Ġesu ħafna jaħsbu li l-Bibja tgħidlek. Kull ma titolbu spiritwali imma u Kristjan bil-forsi tkun tirċivuh. Ma jgħidx il-Bibja. Il-Bibja dik kull ma titolbu fit-talb tagħkom hemm li diġà lajtuh u tirċivuh. Kull ma titolbu, kull ma titolbu. Kull ma trid, kull ma trid. Xejn impossibbli għal min jagħmel xejn tfisser xejn. Xejn tfisser xejn, m'hemmx limitu. Jiena dejjem ħobb naħseb fil-meta Pietru mexa fuq l-ilma. Tiftakru meta Pietru mexa fuq l-ilma? Liema skrittura klejmja? Liema weda klejmja?
Hemm xi skrittura fil-Bibja tgħidlek jekk intom temlu timxi fuq l-ilma timxi fuq l-ilma. Wow. Pietru ittepja f'xi ħaġa li ħafna ħafna minna ma jittejpjawx. Qabli ħafna minna ngħidu wara jiena ħanemmen li ħanasal qawwi u sħiħ sal-xatt. Pietru qal, mulej jekk dak int għajat li u niġi. Daħat qatt ma mela d-disċipli kulħadd jgħid, Pietru x'għadam daħat qatt ma mela ta'? Imma minna Pietru ħassillu. Passer jina mint imma ma saritx. Żgur. Għax kont żgur. Kont żgur li żgur li żgur. Issa biex kun żgur ukoll fuq affarijiet spiritwali jkunu ġej minn Alla wkoll, Jiġifieri inti ma tistax tagħmel tmur kontra ċertu liġijiet u prinċipji tal-mulej. Pereżempju inti ma tistax tiġi tgħidli jiena miżżewweġ ma' mara u rajt oħra tiġi tgħidli Alla qalli qed nemmen li dik hija l-mara tiegħi. Jeżistu dawn l-ħmerijiet jeżistu. Sewwa? U sa ċertu punt mhux ħajdlek ma tistax toħodha, imma ma tkunx ġej minn Alla. Sewwa? Ma tistax tgħidli jiena qed inħabbi ġnien tal-kannabis u qed nitlob il-Alla jtini ġinti. Mhux fil-liġi issa mhux legali. Le, ma skont il-liġi ta' pajjiżna ma tgħid xejn illegali. Issa għal Alla legali, le mhux legali. Għalmejn joġob il-Alla nħeġġek biex inti laqas qasrija ma jkollok minnhom. Sewwa, imma hija legali. Tgħidli hija legali ma naħatlob il-Alla għalija. Sewwa, jekk ħadd użaħħa biex tagħmel il-brot u s-soppa tal-kannabis orrajt. Ma nafx kif it-tiem imma mżomma. Jew għal-fejqan forsi, imma jekk inti ħadd biqha biex tispiċċa tiddroga rux ma tażgħażagħ li inti titħadibadhom fil-qiegħ tal-infernu fit-tabut, inti ħadd irrespondi lil ruħhom kollha ta' dawn. X'għandhom jirrispondu l-politikanti ta' pajjiżna l-Alla? Konversazzjoni twila ħajkollhom mal-mulej. Jew nkella qasira. Well done. Inti taħseb li min jagħmel dal il-korruzzjoni u l-ħmiġ u perverżjoni jaraw iċ-Alla? Għaxina politikant irid noġob il-ħafna nies. In suppost l-ewwel min tinisrani trid toġob il-Alla. U Alla ta' dik ir-responsabilità u f'dak b'dak il-poter biex tagħmel il-ġid, mhux biex tikkorrompi pajjiż. Morru fi ktieb tas-Salmi, qed titgħallmu xi ħaġa? Ħadtu pjaċir? Amen. Salmi 39. Il-fidi taqbad il-wedit talla u tgħidilhom amen. Ekku. Il-fidi tagħmel viżibbli dak li huwa invisibbli. Salmi 39, vers 3, isimgħuha. Mela, moħħkom waħda. Il-fidi tibda minn Alla. Ftakru Galatin 22, tgħidilkom aħna ngħixu bil-fidi ta' Ġesu Kristu. Sewwa Galatin kapitlu 5 vers 22, wieħed mill-frotti tal-Ispirtu huwa fidi. U fedeltà. Mela, Alla għandu fidi? Ħafna din hawnhekk kun taf fejn inti you're off. Definitely. You completely missed the teaching of faith completely. Jekk xi ħadd iġejlek mela għandu bżonn il-fidi, mela ma fhimx tfisser fidi. Il-fidi was goal. Alla was goal. U inti tkollok il-fidi tal-Alla tkun żgur. Mhux għas jarux ma ta' pastor su mexxejja, Alla għandu fidi. Mela Alla għandu bżonn il-fidi. Da ma jfhimx tfisser fidi. It was nice meeting you. God bless you. Amen. Biex imbagħad issib xi ċeb bit-tikka jikkritikaalek il-fidi. Dak isbaħ, da mhux tal-li ma tafx jaf, da jikkritika lak li ma jafx. Ħalli l-kundanna jżida doppja fuq rasu. 3.
Għalaqt ħalqi u bqajt siket. David qed jitkellem. Żammejt il-kwiet u xejn ma swieli. L-uġieħ tiegħi aktar ħraxli. Tħeġġet qalbi ġewwa fija. Tħeġġet ġew mill-kelma it got on fire, ġifieri, tħeġġet ġew mill-kelma ħuġġieġa. It was on fire. My heart grew on fire, hot within me. Għal-ħsieb biss l-art kebbes fija. U nħall imbagħad il-sini u jinett. X'għamel? Is-salmist għamel ħin ta' meditazzjoni fuq il-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla fih saret nar. Il-moment li saret nar ħarġet minn ġo fommu revelazzjoni. Imma ġanna ħafna Kristjani semgħu preaching tajba, qabduha bħal pappagall u qalu ma taħdimx ta' provajt. Intom ħafna minnkom tafu l-istorja tiegħi. Meta l-mulej sejjaħ li biex imur il-Bible College, il-mulej qalli li ħanibatek il-Bible College u l-kelma tal-Alla li għalli u ħadd fid-dinja ma jista' jikkonvinċini li ma kienx Alla li ħalaq id-dinja u s-sema u l-art Alla għalli. Jiena sejjaħtlek biex tmur il-Bibja, il-Bible College, iridek tpoġġeħ taħt il-qaddej tiegħi Kenneth Hagin u kollox huwa diġà imħallas. Mhux ħajħu imħallas ta' diġà kollox huwa provdut. U meta jiena għamilt il-Alla dan it-test tal-fidi għamiltu test għax kont ballarin professjonista. U ovvjament biex nagħmel dak il-pass trid nitlaq il-karriera ta' ballerin professjonist. Jiena kont l-unika ballerin straight Kristjan maskili ġo pajjiżna professjonista. Ħadd ma kien hemm fil-kategorija tiegħi, il-kategoriji kollha. Sewwa? U allura kont f'karriera kont tajjeb, kont sir tajjeb, kont fil-quċċeta tal-karriera tiegħi, kont prinċipal, ballerin prinċipal, nisfen ġo teatri kbar ġewwa l-Amerika. Kont kontent. Kont il-ħadd il-ħolma tiegħi sakemm Alla qalli jridek tpoġġi fuq is-sagrifiċċju tal-artal dak li l-iktar ħaġa li tħobb bħalma qal l-Abraham. U mbagħad għandilkom istorja fil-qosor. U meta l-mulej qed lu mulej għaliex ħaderġa' tibgħatni l-iskola kelli 30 sena. Ħanerġa' mmur l-iskola ta' 30 sena. Mhux ta' 15-18 ta' jew 16, ta' 30 sena ħanerġa' mmur l-iskola. Full time, ta' mhux xi part-time classes, night classes. Titlaq kollox, full time. Għedlu mulek, għedlu inti t-profili għax jena mux ħana affordja Bible kollox 700 euro fil-xar. Plassi t-tejx il-kirja u kollox. 700 euro fil-xar. U jak jaċċettawk. Għax ma jfessiex għax t-applikax t-tessita t-jom miljon, ma jfessiex għax jaċċettawk ma jkollomx fil-spiritu taħħom li inti għallam mibad minnu. Insomma, anyway. U mort. U ma qabel ma mort, għetlu mulej please id-kun zgull li inti batni. U biex naqtalkom storja twila fil-qosor, taf għaliex mort. Number one, fin-natural ma rridx imur. Il-balen hobbu jena l-lum. Sallum il-ġurnata 50% tal-ħolm li jena noħlom huwa bale. Nara li nifsi nisfen, sallum il-ġurnata li nisfen fil-bale fil-ħolm. Nħobbu l-bale, nimmissjaħ il-bale. M'għandix ħin għalih illum, imma nimmissjaħ, jiena kont naħseb li ħammut ballerin. I used to say I'm the dancer of God. Kont nara ballerini jagħtu ħajthom il-Kristu. Hemm xi tlieta minnhom il-ballerini li evangelizzajtilhom illum huma ministri tal-Vanġelu. Frott fil-ministeru li f'dak li fdali xorta kont qed naqdi lil Alla fejn imur Bible College, mhux tiġa naqdi lil Alla fejn. Sakemm ma jkollokx kelma minn Alla biss. Sewwa, u meta mort, u għanilkom għaliex mort. Għax meta jiena mort, qed lu mulej tittoprovdi li jien, għax dan mhux ħanaffordjah, menta ħad offer, mela jiena kelli l-flus għas kwart minnhom. Bible College waħdu bl-istandards ta' kuljum madwar 700 jew 800 fix-xahar ta' mhux fis-sena. Fejn ħanġibhom dawk il-flus. Plus fejn tittejx u tittikolu trasport. U l-bżonnijiet kollha tal-ħajja, ma kellix minn fejn żgur. Sakemm għamilli hekk kara l-mulej, l-ewwel ma kontx ħammur. Xi ħadd iġempilli għalli brother għalli inti ħadd mur rejba għakli dil-mara. Għaliex. Għalli
Għajtli just make sure li fejn ħatmur Alla huwa miegħek, kien kont sejjer lejn Minnesota l-ballet, kumpanija tal-ballet. U niftakar int għajtla dakinhar stess ma' oħt din il-mara ċemplit li ma kontx nafa u bdejna nitkellmu. Konna taħwa fil-mule. U bdejna nitkellmu rigward li jiena ċemplit li oħta u għajt li inti ma tiqaħbu il-Bible College imma għattila il-mulej ma fettuħuġak il-bib, għax jekk ngħid. Għajt li m'għaliex verament ma tixmur Bible College, għajt li għaw max m'għandekx flus. Għattila mela. Għajt li allura għax ma t-tilix il-loħti li m'għandekx il-flus. Tella ma jinax ma misser il-Bible College għax ma kellix flus ħan għonnajt id-dinja kollha li Gordon John Maċa misser il-Bible College ma kellix flus. Number one, it's very humiliating. Come on. Sewa. Mbagħad għalkli mis-sekettila lill-oħti għax dik ftit ġimatilu kella fis-sadejta fil-ħodu waqt li kienet irejħda fis-sodda ma' żewġa, kella viżjoni u Alla intu r-raġel tiegħek ħadħallsu l-Bible College il-Gordon. U meta għalkli qalbi nizlet fiż-żarbun. Għax jien għamiltilu diffiċli lill-Alla biex imur Bible College. Mhux kif qalli Bible College. Yeah, ħamur Bible College. Le, għamiltilu diffiċli ma rridx immur. Bħalma ma rridx niġi Malta believe it or not. Għamiltilu diffiċli. Jekk vera trini inti if it's your will, it's your bill. Jekk ħati badni ximkien ħallas int. U ma ħax għalih. U l-istorja, cut a long story short, nispiċċa mur il-Bible College, bil-Bible College kollhom ħallas, u nispiċċa fil-boot, wara sentej Bible College kollox imħallas bid-dar, bil-karozza, bil-van, bil-kollox. Nispiċċa €500 extra fil-boot. Dak 20 sen ilu, għax il-€500 dak iż-żmien hija ekwivalent illum ta' xi 1,500 biex nibda l-Ministeru. Imma qabel ma mort il-Bible College, waħda mill-prinċipji li l-mulej kien għallimni għadi. Start calling it paid in full. It's paid in full. Hawnhekk qabel ma kien imħallas, kont inna ngħidu sena dal-post huwa paid in full. Kif? If it's God's bill, it's God's will, it's God's bill. U Alla ħallas il-kont. U ħajti hekk, nagħti glorja lill-Alla. Mhux mertu tiegħi ma mertu tiegħu. Amen. U ħajtek tkun hekk. Imma inti timmedita l-wedit tal-Alla. Ħalli inti ma tkunx qed biss qed tagħmel klabli ta' pappagallizmu, imma bħala minn fommok joħroġ nar. Amen. Darba kien hemm xi ħadd li għalli pastor waqt li kont qed tkeċċi xjaten minn xi ħadd, għalli fl-ispirtu rajt minn ħalqek beda ħireġ nar. Waħda mid-descriptions fil-Bibja tal-kelma hija nar, taf. Imma anointing. Għalhekk imbagħad bil-kelma Alla jibgħat il-kelma jfejhom. Għalhekk inti meta tirċievi l-kelma bil-fidi tiġi pregnant. Impregnated, impregnantjat, imtaqqal. Amen. Ekk titopera bil-fidi, jaħwa. Ħan nispiċċa. Once li inti sirt konvint u għandek konvinzjoni b'saħħitha, tibdilx il-pożizzjoni tiegħek. Ibqa' fejn hemmint. Ħa naqralkom fl-ewwel Ġwanni, morru l-ewwel Ġwanni 5. Praise and worship team, ejja. L-ewwel Ġwanni 5 marru. Meta jiena kont qed nemmen għal mulej biex jipprovdili għal Bible College u għandi ħafna stejjer jekk ukoll anke fuq fejqan. Għax inti naf li hemm il-fejqan permezz tal-qejd tal-idej u permezz tad-doni. Imma l-maġġoranza tal-fejqan ħad irġivi inti fuq livell personali huma permezz tal-fidi. Jekk inti toqgħod tittama, ara sejtla fuq il-pastor unfiq. Praise God, tajjeb. U ħafna nies ifiqu hekk. Imma meta tkun waħdek int, jew kollok xi attakk kontra ġismek, kontra saħtek, kif ħad tagħmel? Sewwa meta l-għadu jiġi attakkak jkollok ħol mikraħ diaboliku. Meta xi ħadd jiġi jgħidlek xi kliem ta' seħħer biex jisħtek x'ħad tagħmel? Pastor, itlob għalija pastor. Nista' nitlob għalik, imma inti qalbi,
Għandek l-istess Kristu li għandi jien. Jiena m'għandix xi Kristu ieħor, inti għandek Kristu bambin u jiena Kristu re fuq it-tron. Sewwa, u l-fidi tiegħek mhux daqs tiegħi tajba, daqs Alla. U għaliex hija importanti qed ngħidu dal-kliem għax Luqa kapitlu 18 vers 8 fejn insejden ngħidilkom biex naraw. Tgħid meta Ġessu ġerġa' ġej, meta bin il-bniem ġerġa' ġej, ħajsib fidi. Moħħkom hawn u ħanejdilkom xi ħaġa ħadd ma jieħu għalih. U ħadd ma jħossu taħt kundanna. Weduni kulħadd jgħid, jien mhux ħanieħu għalija. Kulħadd jgħidha. Ejdak, minix ħanieħu għalija. Ġej test tal-fidi. Ħafna Kristjani ġrew morru jieħdu l-vaċċin imħabba l-biża. Fejn kienet il-fidi? Issa, ħadd mu għaj kondannat, xorta salvat, xort ma għadmur il-ġenna. Però għanilkom, min mar il-ġenna kmini imħabba l-vaċċin. Għax qatlet rux matanijiet. Jon kella komplitat l-om saħħithom. Daw l-affarijiet mhux ħajduhom fuq l-news, għax ma tantx huwa xi ħaġa li tiftaħar biha. Membru fil-familja test hija stess, il-vaċċin qatlitu. Mhux il-virus qatlitu, il-vaċċin qatlitu. Imma għaliex, Kristjani, għal min irid tkun jaf il-verità. Alla jħobbok xorta waħda jekk tħossok li għamilt ħażin, indem u għalleħ fil-lek da skaqat ma kien xejn. Imma dak kien test għalina ta' li kieku minflok il-vaċċin kienet il-marka tal-bima. X'ħan għamlu? X'ħan għamlu? Pastor, ħattax għalli ma nistax nġi xogħol, m'għandu l-ebda dritt. Ġielet għad-drittijiet tiegħek. Għax għalli ma nirkibx għall-linja, good, għandek opportunità biex mur tibda timxi. Xejn tħossok tibda tkun iktar fit. There's always a solution. There is always a way out. We serve the God who is the way maker. Hallelujah. Amen. Eċċezzjonijiet, ħanilkom fejn kien hemm eċċezzjonijiet. Per eżempju, jien għandi ħabib tiegħi evanġelist idur madwar id-dinja kollha. Darba kien ġie hawnhekk. Tallat ukoll l-istess. Daw kellhom jitolbu jafdaw lil Alla li kellhom bżonn jieħduh biex jivvjaġġaw. Nifhimha. Imma ħafna mill-Kristjani ejja nkunu onesti, ma ħadux għax beżaw. Jekk topera bil-biża, żgur m'intix ħatopera bil-vejdi. U stennew dak li qed ngħidilkom għax il-kbir għadu ġej. U jekk qegħdin aħna fl-aħħar ta' żminijiet, taf x'ħaj attakkalek l-iktar id-demonju? Il-fidi. Il-Adam u Eva x'attakkalhom? Il-fidi. U għax ma baqgħux konvinti u żguri fuq dak li Alla qallhom u konsidrawx qallhom id-demonju waqgħu fid-nob. U min ma jimxiex fil-fidi jidneb. Għax dak kollu li mhux ġej mill-fidi, il-kelma tal tgħidlek huwa din-nob. Alla huwa ħanin u qed jipprepara l-Knisja tiegħu. Għalhekk itgħallem kif topera bil-fidi. Tkun taf il-kelma. Tkun taf kif inti taqbad il-kelma u tkun żgur fuqha. Xejn ħadd ieħor jista' jgħidlek il-pastor. Jekk il-pastor imur kontra l-kelma tal-Alla, temnux fiha dik. Full stop. Jista' jgħidlek l-isqof. Jista' jgħidlek l-apostlu. Għax pastor dak il-profeta qal. Il-kulħadd ittarbel bl-istess sarbil, il-Bibja. Ħobb il-kulħadd tafdal il-ħadd. Ħlif lili. ċajta, għas jien ma nafdalili, għaxab orkament, kam għandek tafdalili. Amen. Imma ħafnek jgħamlu, pastor, inti x'taħseb, inti x'importak x'taħseb, xtejt il-Bibja fuq għadi. U ħanejt xi ħaġa għall-eżis ħbib tagħna Kattolċi. Għax il-qassis għalli, sawwat! Il-qassis metalik, il-qassis xerred demmu għalik, il-qassis wedek li dak li inti temmen,
ħliqlek. Ħobbu l-qassis u rispettaħ. Mek xi qassis huwa guru minn flok Ministru tal-Vanġelu jaqbillek tiftaħ għajnejk u tibda darhom dawn l-affarijiet. Għax hemm ħafna gurus fuq pulpti kattolċi biex kunu tafu. U għandhom raġun jikkritikawni għax il-verità toffendik. Jew nkella l-verità teħilsek, jiddependi kif tirċivija. Umma bifqa. Itolbu, tkellem mal-mulej stess. L-ewwel Ġwanni 5:14. Ismawha biss, bismawha widnejkom spiritwali. Din hija fiduċja sħiħa li għandna. Smajta? Fiduċja. Confidence. Confede. Bil-fidi. Confidence. Are you a confident one? Wieħed li jimxi bil-fidi żgura jekk kallek għalek ħajsir. Il-fiduċja sħiħa li għandna fih dini li jekk nitolbu xi ħaġa skont ir-rida tiegħu u jismana. U la darba nafu li ju jismana f'dak li nitolbu, mela nafu li xi darba jekk Alla jrid, when is the right timing, ħraf kemm jiġi pritkat hekk. Well-meaning. Tmorrux it-tuwan fuq rashom, okej, għax qed tisimgħu xi ħaġa b'revelazzjoni llejl. All right, hemmhekk jipritkaw ħafna. Għax it-timing tal-mulej. Iwa, timing tal-mulej hija 2000 years old. Dan! Dik il-fidi. Jekk inti ma tkun żgur, kif tista' topera bil-fidi? Il-fidi dejjem żgura fuq dak li diġà Alla diġà qal, mhux dak li darba ħajsir. Amen. U la darba nafu li jismana f'dak li nitolbu, mela nafu kolli kull ma tlabna jinsab tiġà. Jinsab tiġà. Jinsab tiġà. Jinsab żgur diġà għandna. Mhux xi darba ħajkun. Għax maybe it's not the right timing. Continue to believe that, and you may die before you're done. Umbagħad ikonna ngħidu fil-funeral tiegħek, issa fiq żgur. Issa fiq. Xi tittejt? Il-weda tal-mulej għalikom li timxu miegħu, għalikom li timxu miegħu. Jiena ngħix u ma mmutx qabel żmieni u niddikjara u nxandar it-tjubija tal-mulej. I will live and not die and declare the goodness of the Lord. Psalm 1:1. Għax b'salvazzjoni bħajja twila u ibirikni u b'salvazzjoni iħallini nara. With long life he will satisfy me. Bħajja twila jissodisfani u jiena nara il-weda tas-salvazzjoni tiegħu. Dik hija weda għal Gordon John Manche. Jiena minna. U l-ebda saħta, u l-ebda mamura, u l-ebda kelma negattiva, muħa taħdem kontra dan ir-raġel. Għax hemm markat minn Alla f'isem Ġesu Kristu. Is-siġrat bid-dem qaddis tal-ħaruf tal-Alla, bl-Ispirtu Santu. U jekk nisbalja jiena mill-grazzja tiegħu li tagħmel għalija tajjeb. Halleluja! Glorja lilek mulej! Halleluja! Amen! Kulħadd jitlob miegħi, poġġi id waħda fuq qalbek. Ftakar li mhux int li żomm il-Kristu, huwa Kristu li jżomm lilek. Alla ħares jien inżomm min jaf kemm darba kieku żlaqtlu minn hede. Imma hu li jżomm lilek. Hu li jżommna sħaħ. Hu li jżommna ma nkunux mit-tifsa. Kulħadd jgħidi warajja jgħidlu missi qadis. Grazzi ta' ebnek għażiż Ġesu Kristu. Liben tal-ħaj. Ġesu int tirranija, suprem fuq ħajti, fil-spiritu, fil-ruħ u fil-ġisem. Ġesu inti s-sit tiegħi, inti s-salvatur tiegħi, u nirċivi l-wedit tiegħek. U dak kollu li int wetni, illum insejjaħlu ekku u amen għal glorja tiegħek missir fi Kristu Ġesu. Amen. Illum jien salvat, jien maħfur. U hekk hemm xi ħaġa li għandi bżonn nindem minna, urini int. Kull min weġġani naħfrilhom u nberikom. M'għandix ħin x'naħli mulej.
il-pjanijiet Alla fil-ħajja tiegħi jien irid inwettaq. Dak kollu li Alla qal fuq ħajti ħajseħħu jsir. L-ebda demonju, l-ebda marda, l-ebda gwerra ma ħatwaqfu. Jien ħajti fidejk mulej. Għamel bija dak li trid int u ġib glorja lill-isem glorjus ta' Ġesu millum il-qudiem. Amen. Amen. Halleluja. Amen. Halleluja. Il-paċi ma'kom aħwa. Narawkom il-programm li jmiss, il-paċi ma'kom ejja warawna, ġewwa River of Love ejja naqdu magħna dan il-weekend fis-7 ta' flaxija s-sibt il-ħadd fil-għodu fl-10. Infakrukom għal March for Jesus, Kristjani kollha madwar Malta, il-Kristjani għal Malta Bawdex United Christians for Malta and Gozo qed jorganizzaw il-March for Jesus. Ejja nfaħru lil mulej nollu l-isem glorjus ta' Sina Ġesu Kristu, mhux nollu lil bniedem jew knisja jew xi ħadd, imma nollu lil Sina Ġesu. Il-leben Alla l-ħaj, ejjew naqdu magħna fit-22 ta' xahar ta' Settembru ġewwa l-Belt Valletta 23 skużawni, is-sib fil-għodu mill-10 sa dwar is-sija fejn ħankantaw nfaħru l-Alla flimkien u nollu l-Ġesu u nuru l-imħabba tal-mulej u nitolbu l-pajjiżna. Narawkom il-paċi magħkom, God bless you. Halleluja! Jekk hawn xi ħadd għandu bżonn it-talb,